Ix-xahar li għadda Malta reġgħa kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u ż-żona Ewro, skont l-aħħar ċifri ppubblikati mill-Eurostat. Ir-rata ta' 2.5% għal pajjiżna il-inqas waħda storika, anke meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra li kienet ta' 3%. Minn barra hekk imqabbla mal-bqija tal-pajjiżi membri, ir-rata tal-qatt f'pajjiżna hi inqas minn nofs il-medja tal-Unjoni Ewropea kollha li laħqet il-5.9% u anke dik taż-żona Ewro li saħansitra hi ta' 6.2%. Wara Malta, il-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea huma r-Repubblika Ċeka bi 3%, il-Polonja bi 3.5% u l-Bulgarija, il-Ġermanja u Slovenja il-koll bi 3.7%. Fuq in-naħa l-oħra l-akbar pjagi tal-qatt fl-Unjoni Ewropea u ż-żona Ewro jinsabu fi Spanja b'10.4% jew 4 darbit iżjed minn Malta, segwita mill-Finlandja u l-Iżvezja li għandhom it-tieni u t-tielet l-ogħla rati rispettivament. Iċ-ċifri tal-Eurostat jikkonfermaw kemm il-Gvern Laburista Malti kien għaqli anke fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali biex ikun ta' spalla għal ħaddiema waqt li kompla jattira iżjed investimenti favur iżjed impjiegi ta' kwalità.